kienet xi ħaġa ħanajtek li ma konniex qed nistennewha, però l-għajnija anke fi spiritu li għandna bżonn fis-soċjetà tagħna li rridu ngħidu xi kultant hija soċjetà xprunata mill-konsumerizmu u allura ħafna drabi sirna nkejlu ħafna x'nagħmlu ma nagħmlux anke fejn tidħol il-karità. U allura din il-liġi ħatkun qiegħda tagħti żblokk lejn dak li l-individwu li forsi kollu sitwazzjoni u jibża jidħol għaliha, jibża jagħti l-għajnuna tiegħu tajjeb minħabba riperkussjonijiet legali, eċċetera. Naħseb din mhijiex xi ħaġa li inventajna r-rota aħna diġà rajna pajjiżi oħra li jagħmluhom. Naħseb il-Partit Nazzjonalista tagħmel biċċa xogħol tajba wkoll li xtar ftit il-modelli diġà jeżistu u naħseb hawnhekk propona xi ħaġa li jiena m'għandix dubju għandha tgħaddi bil-barka taż-żewġ partiti fil-Parlament.